Madwar tunnellata u nofs ġlud tan-naġġ, tal-mos, tal-ħrif u tal-gdien li saftitilu kienu jintremew kull ġimgħa fil-biċċerija pubblika illum qed jiġu trasformati f'parċmina għal konservazzjoni tal-manuskritti u d-dokumenti storiċi. Din l-inizjattiva tifforma parti mill-proġett Ġilduża li qed jiffoka fuq l-użu mill-ġdid tal-ġilda tal-annimali permezz ta' tekniki tradizzjonali bilan li din ir-riżorsa u anke s-sena tal-parċmina ma tibqax tintilef. Id-Direttur Ġenerali tal-Biċċerija Stefan Kakija qal li għal dan il-proġett inġib l-espert barrani Jerif Nuċek li ta' taħriġ lir-raħħala u lill-impjegati tal-biċċerija dwar kif jistgħu jiġu trattati l-ġlud. Dawn jintefgħu għal numru ta' ġranet ġewwa taħlita bil-ġir kif kienet issir tradizzjonalment u l-ġir jibqa' jiġi mħallat b'mod illi s-suf jibda jinqala iżjed faċilment. Mbagħad hemm proċess illi permezz tiegħu jitqaxxar is-suf u jitneħħaq ix-xaħmijiet li se jkun hemm mal-ġilda u dil-ġilda tiġi bekk tkun qed tiġi trattata u preparata biex imbagħad tista' tintuża għal użi differenti. Kompla jispjega li mhux kull ġilda hija adattata għal dan il-proċess. Qal li fatturi bħall-età tal-annimal jaffettwaw il-kwalità tal-ġilda u għalhekk issir għażla bir-reqqa ta' dawk li jistgħu jintużaw. Qal ukoll li l-proġett qed jgħin sabiex Malta ssir ċentru ta' taħriġ f'dan il-qasam. Qal li l-klima tal-pajjiż tippermetti li l-proċess jitlesta fi żmien iqsar meta mqabbel ma' pajjiżi oħra. U dan jagħti vantaġġ lil min jixtieq jitgħallem din is-sena. Id-direttur tal-operat fl-Arkivji Notarili Joana Bela qalet li din l-inizjattiva qed tgħin lir-riċerkaturi fil-preservazzjoni tar-reġistru. Għaliex l-istudju tal-parċmina ittina wkoll ħafna informazzjoni fuq l-ambjent, pereżempju, ta' meta fejn kien jgħix dak l-annimal li minnu ħadna l-ġilda. Ittina wkoll informazzjoni fuq il-kollezzjoni tagħna stess għall-Arkivju Notarili. Allura aħna meta nistudjaw propju il-parċmina minn fejn ġejja minn xi xaddiet, aħna nkunu nistgħu nippreservaw aħjar il-kollezzjoni tagħna. Intqal li bħalissa qed issir ħidma biex dan il-proċess isir kors akkreditat u biex Malta tkun tista' tospita dan it-taħriġ.